Il-liġijiet tal-ippjanar baqgħu fuq fom kulħadd wara numru ta' talbiet li saru sabiex il-policies kontroversjali li tħejjew minn Kastilja jitneħħew kompletament u jerġgħu jinkitbu mill-bidu. Iżda dan mhux talli ma sarx, talli mhux se jkun qed isir, kif kien ikkonfermat mill-Gvern numru ta' drabi. Net News din il-ġimgħa tkellem mal-Ministru responsabbli Clint Camilleri fejn staqsejna meta qed jara li dawn il-liġijiet jiġu preżentati. Bil-Ministru jiddikjara li l-Gvern m'għandu l-ebda għaġla biex jippreżenta l-liġijiet kif emendati. Ma f'tal-ippjanar, fiex wasaltu? Kif diġà tajt kumment il-ġimgħa li għaddiet naħseb iżda tal-Malta Today kienu. Id-diskussjoni għaddejjin, ġifieri m'hemmx xi għaġla partikolari jew li rridu nagħlqu dakinhar jew dakinhar. Ġifieri qegħdin nitkellmu b'mod liberu l-istess ir-rappreżentanti tal-NGOs u se nkunu qegħdin ovvjament mbagħad nagħmlu u nippreżentaw l-emendi kif naraw li hemm converging liġi tkun converging bl-emendi li hemm bżonn. Tara qabel l-elezzjoni u wara l-elezzjoni ta' Marzu biex nifhem. Il-problema ma nafx meta ġej l-elezzjoni, grazzi. Grazzi. Minkejja li l-Ministru Camilleri ddikjara li qed isiru laqat mal-NGOs fost l-oħrajn. Ftit tal-ġranet ilu Ġustizzja għal Artna sejħu protesta propju quddiem Kastilja brabta mal-liġijiet imresqa mill-Gvern. L-għajta tal-NGOs kienet sabiex pajjiżna jingħata lura l-ODZ u l-infurzar u mhux żuffjettar mill-awtoritajiet fil-waqt li anke resqu l-quddiem 4 talbiet għal dawn il-liġijiet. Apart it-talba biex dawn il-liġijiet jiġu rtirati fit-total tagħhom, l-qdiet qed jitolbu infurzar il-klassifikazzjoni mill-ġdid ta' art ODZ u anka li jieqa' fix-xogħol waqt l-appelli.